Il-President ta' Malta Mirjam Spiteri de Bono żaret il-kumpless sportiv bħal-Kirkop fejn għal sen oħra l-ġimgħa issa tittella edizzjoni oħra tal-Istrina. Il-President ta' Malta żaret is-sett li minnu issa tittella xandira maratona ta' 12 siegħa li tinkludi lob bis-sem ta' diversi preżentaturi ewlenin f'pajjiżna u personalitajiet oħra. Il-President iltaqat mal-ħaddiema u l-volontiera li kienu għaddejjin bl-aħħar xogħlijiet fl-armar u bitħejjiet loġistiċi oħra. Is-sett jinkludi żona fejn jiġu preżentati d-donazzjonijiet, oħra l-mużika live, oħra telefonati u parti għall-intervisti. Fis-solar ta' fuq fjum l-Istrina, il-pubbliku jista' jagħti x-xahar b'donazzjoni lil Malta Community Chest Fund. Mal-ġurnalisti, il-President Spiteri de Bono innotat li dawk involuti ilhom iħabbirku biex dan l-ispazju jintuża bl-aħjar mod għall-Istrina. Spjegat li fawdex is-sett tal-Istrina din is-sena ġie armat f'Betlem fejn sielem. Iwasslet l-appell tagħha lill-poplu Malti wawċi għal dan il-jum. Ħudu gost lejlit l-ewwel lejlit il-miliet, fil-miliet, ħudu gost u qisu li tieħdu ħsieb li ma tkorrux, ħudu ħsieb xulxejn, u l-għada tal-miliet fl-Istrina. Qasbu wkoll f'dawk illi jimtaqlin, allura il-miliet mhux bis-sima biss iġibilhom, ħafna drabi iġibilhom ukoll dmuħ. Id-donazzjonijiet bit-telefon jew bl-SMS huma miftuħin diġà. Lotjiet ta' 300 euro jew aktar jiftħu max-xandira u se jinġabru mid-djar tan-nies personalment. Jakkumpanjaw lill-President ta' Malta fuq is-sett tal-Istrina kien hemm anke Chief Financial Officer tal-Malta Community Chest Fund Mark Mizzi u l-Events Coordinator fl-Uffiċċju tal-President Aaron Patch. L-Istrina tinfetaħ f'nofsinhar mill-ogħla awtoritajiet ta' pajjiżna u tixxandar sa nofs il-lejl dirett fuq TVM, Net TV, One, F Living, Shake TV u UTV Malta.